L-Arkivi Nazzjonali ta' Malta għandhom il-missjoni kruċjali li jippreservaw il-memorja u l-identità ta' Malta. Ma' TVM News, il-koordinatur tal-Arkivi Nazzjonali Melvin Caruana jispjega li l-arkivi jippreservaw mhux biss il-ħajja ta' mexxejja u politiċi, iżda wkoll ta' nies komuni. Interessanti li seħħet Malta f'dal perjodu propju is-7 Ġunju. Hawnhekk għandna l-korrispondenza kollha li seħħet pereżempju wara li ġara is-7 Ġunju u għalfejn ġraw is-7 Ġunju. Ġifieri dawn huma kollha informazzjoni li wieħed jista' jsibhom minn hawnhekk. Hawnhekk għandna il-korrispondenza kollha ta' dak li kienet iseħħ fil-perjodu tal-gwerra. Għandna r-rapport tal-Pulizija ta' meta waqgħet il-bomba fil-Knisja tal-Mostra. Ma kif nafuha aħna l-istorja? Nafuha għax l-istorja ġiet iddokumentata u qiegħda preservata fl-Arkivi Nazzjonali. ċerti dokumenti, ċerti stejjer interessanti. Ovvjament qed nitkellmu hawnhekk fuq l-istejjer mhux biss politika, mhux fuq l-istorja politika, mhux l-istorja ekonomika biss tal-pajjiż, però qed nitkellmu wkoll fuq l-istorja soċjali. Ħafna affarijiet informazzjoni fuq dak li il-Maltin jew il-barranin li kienu Malta kienu qed jgħixu u xi ġralhom. U per eżempju għanna dokument interessanti li fejn mara per eżempju tieħdet l-isptar u din ftit wara mietet. L-isptar jgħajjat l-raġel tagħha biex jiġbor l-affarijiet personali tagħha u dar raġel jinduna li mhux biss tilef il-mara tiegħu, però tilef ukoll jew aħjar ġi misruq għaliex iċ-ċurkett li kien taf fit-tieġ per eżempju dan ġie misruq u mibdul għal wieħed tal-brass. Ġega li l-arkivi ma jippreservawx biss il-ħajja ta' mexxejja u politiċi, iżda wkoll il-memorji tan-nies komuni. Kulħadd ifittex waħda mill-affarijiet tagħna li nixtieq nkunu nafu minn aħna u l-arkivi ħafna drabi nilqgħu nies anke barranin, riċerkaturi barranin, riċerkaturi normali ta' ġifieri familji li qegħdin Malta u kellhom xi antenat tagħhom li telaq minn Malta, emigra minn Malta. U mhux l-ewwel darba iva li meta sibnilhom l-applikazzjoni tal-passaport tal-bużnanu tagħhom li qatt ma ltqgħu miegħu li qatt ma raw ovvjament li qatt ma kellhom ritratt tiegħu, insibu dik l-applikazzjoni bir-ritratt u hemmhekk hija joħorġu dawn l-emozzjonijiet, nies nibku bil-ferħ ovvjament. U dik li aħna rridu nwasslu hawnhekk li l-arkivi miftuħin mhux biss għall-akkademiċi, mhux biss miftuħin għan-nies li qed jistudjaw, però huma miftuħin għal kulħadd għax hawnhekk hawn informazzjoni fuq kulħadd. Fost il-kollezzjonijiet prominenti hemm id-dokumentazzjoni ta' Chief Secretary to the Government, l-uffiċċju li kien jamministra l-Gżejjer Maltin. L-Arkivi Nazzjonali ta' Malta huma l-gwardjani tal-passat Malti fejn kull dokument u oġġett jgħid storja minn avvenimenti nazzjonali sa' memorji personali u jgħinu lil ġenerazzjonijiet futuri jifhmu japprezzaw l-identità tagħhom.